Mhux kemm sabdu mis-sapportin. L-ewwel ġiedu Feliċi staqsini meta se jiżżewġu Serafina u Ġovan. Mbagħad ġie Anġlu u ftit wara ġiet Sor Roberta, għajdli int. Mbagħad ġie Pippa tiegħi jistaqsik u fqajt miegħu. Infqajt mhux staqsini, imma x'akkużani. Akkużak? U ta' xiex akkużak? Akkużani li jiena kont naf bitqara ta' Serafina, għala jien fejn naf. Imma tkun taf hi. Tifqani x'inti Serafina ma ħodna f'xejn. Imma inti stess għattilha Sor Roberta? Sor Roberta. Mela jisra għod nitkellem ma' Sor Roberta fuq it-qala, ma' Sor Roberta fuq ġisek għan din nitkellmu, u ma' di-diskors waqa fuq rejxi. Ma nafx kif taret Serafina jil. Nsam daqxini. Essa niftakar. Le, ħej, ma fattar ċejjin taf. Kif għallu nis qed ngħidlek? Ma fattajtix fija billi qed toħroġ babikil. Mhux it-tfel sfattat, u mbagħad ġuvli għadu bandiera bajda. Samu għajdu? Li fuq tlieta toqgħod il-borma? Hemm xi ħaġa ma nafx jien? Għal ma tbagħna xejn ma ħadd fimt? Serafina. Tgħidlix dommenit. Imma dik ma din żgħir is-saħel. X'għandha x'jaqsam bidha ma tiżżajra? Ara ma tballa xejn ma ħadta? Ma tarax fossa mur impexxaq fuq xi ħaġa serja bħal di? Ġovan jaf. Ġovan ma jafx għadu. U għalt li biex imur ngħidu jien. Imma naħseb aħjar. Imur tgħidlu hi. Imma jekk ittarraf lu xi ħaġa mhux aħjar dommenit. Tlaqtek. U telqet tiġri sarieħ. Qed li ġara mela? Sor Roberta, fatret kollu xejn. M'intix kont qed tgħidilha fuq Serafina. Qed ngħidilha Serafina, iddeċidiet li tħassar ma' Ġovan. Hekk kollox. Imma ma ħassitx. Ma ħassitx, imma kienet se tħassar. Għax iltaqat ma' dak il-minhawl ta' Giuseppe il-Monsignore u ġennina. Mela dak li ġara, Sor Roberta waslet għall-konklużjoni kif ridet hi. Imma wara kollox hekk ġara kif qalet Sor Roberta. Serafina sqilha mhux hekk. Ma nafx, ku Serafina tqilha. Ma nafx, nagħti li Ġovan u Serafina ddeċidew li jiżżewġu. Issa ma nafx hekk tqilha jew lejn. U inti taħseb li kieku mhux ġratlu biċċa bħal xi darba kien se jasal biex jiżżewweġ Ġovan? Ara uħt, ma rridx nikkommetti ruħi, ma rrid ngħid xejn, fim? Ma nafx. Ara mri pjaċir, bidu diskors. Tajjeb, bidlu d-diskors. Nitkellmu fuq xi xtrit. Benito, kif inhu? In-nepoti, taf kemm ma narah jien? Tajjeb. Tajjeb ħafna. Tajjeb ukoll. Min? Mhux għal Pippo staqsejtni? Għaroħt, għajdu li tinkellmu. U mistieden jew minix għall-anniversarju ta' tixtaqkom. Ġejjin. Din l-unika data li għan vojta, jekk ma jdux jiżżewġu fost il-ġimgħa. In-nies jiżżewġu matul il-ġimgħa le? Imma mhux f'dan ir-raħalanċ. F'dan ir-raħal żwieġ fost il-ġimgħa jieħu t-timbru ta' żwieġ ta' malajr. Ma naħsibx li jixtiequ jagħmlu daqshekk ovvja le? Hija meta għandek data l-ewwel fit-teġ għana. Ma tantxu malajr, kważi 6 xhur oħra. 6 xhur oħra? 6 xhur oħra Serafina dan se tkun. Imma din hawn data vojta, issa ma jridux isibu x'imkien ieħor. Għandek tajt xorti ħażina. Xorti ħażina se jiżżewweġ? Għax irnexxu l-iskurja darba, sarja fir-raħal kollu. Hawn xi ħadd fir-raħal li ma jafx għandx. Naħlef li ma kontx naf, lanqas li xil ma kienet taf. Missa taf. Għaltinna ġiżi oħta. Imma ddeċidew li ma jarruwix il-ommhom li jafu. Sewa jagħmlu, iħalluha tgħidilhom hi. Bisqa ngħidlek tafx. Serafina bdat noħta kelma ma' Dun Benit u ma kienx kapaċi insomma għalih. Marja qed is-Sor Roberta. U hekk tabda sigrit ma' Sor Roberta, Marta kollha ssir taf bih. Xortihom ħażina msejker, jisu qatt ma żbalja. Daqshekk ma waqgħetx id-dinja. Għall-inqas rasa mistrieħa li Ġovan mhux qed joħroġ magħha l-kumpanija biss. Għadu ġmielu mid-dera. U inti taf li għadu ġmielux? Ora ieħor. Mela jien qatt irqatt miegħu min jisimak? Dan biex naħseb tiegħek, mhux dejjem sejrin fil-ħġieldu fil-ħbieb. U għadda jerġgħu jiġġieldu. Jabdu Benit taqsillek l-każin? Naħseb li jaf jien. Insomma ma naħlibx. Lilix għalli sijoku, għalli li reġgħu ħbieb.
Imma lik la ġej. Naħseb nistied noldu mbagħad. Għax ħarġet li minn rasi. Sewwa. Intfajtu tlel il-kol imbit. Tiċċelebraw il-biberja ta' bejnietkom u l-iktar ħaġa importanti ma ttilux. Ġizella, ma nafx għafret jgħada sekk importanza. Veru, stajna minna l-ikla flokanda l-ossuza, sabiħa. Miex taqta tkun ħaġa familjari, bejn il-bib. U ismu wara kollox kuk biex l-għol darba daħal ġewta. Iva, ma kemm ilu li sal-kwartieri tal-Partit Komunista duqat ma daħal hemmhekk. Ma nafxin, kif qajtu? Li ġej, għalli? Mista tħassibni dafx. U għalli fil-kas, nejt il-lanġlu. Jaddi għalija. Tara, bil-kwartieri, saddarti għu għamal fej jaddi għalli ħanġlu. Dak żgur ħaseb li se nagħmlu li klaf xi lukanda x'imkien ieħor. Nasib għandi raġun. X'nagħmlu? Tgħidlu inti u ngħidlu jien. Imma jemmeġlekx fejn. U laqqas Ġiżella ma għaltlek. Imma Serafina għalt li. U dik bħalek ħasbet illi ma nix diħalem ġew jien. Esma, inti ġeż għawrawx. Inti risposta ma waslitlekx minn Ġiżella? Jiena ġej. Anki kieku ma bax mistieden għad niġi fuq kollox jiena ma nix ġeħal fid-dar ta' xitan. Imma sejjer għall-anniversarju ta' żwieġ ta' uħti. Ma żewġa dak il-minawl. Dak il-lejt u bejt! Dak il-lejt! Xċejsa. Tazza vojnak! Perralu! Viva Dumbelit! Iż-żwieġ mawx iżbaħ minnu. Meta jirnexxi, minn Kalvarju għaddejt jien. Missa għadda kollox. Issa isla ħatibda ħajtek miġditu. Sibt ċorti ħażina ma' Pietru. Għax kif ħareġ hekk jien dak? Uħ saċerdot, uħtu Ġiżella mara sewwa ħafna. Serafina, f'kull merħla s-sibrinna ġa s-sewda, il-missari Pietru spiċċa, il-siħ. U isu qatt ma kien. Bħal, hija ma ssib żgur. Ma hux aħjar minnu hija, ssib xorti miegħu għal hija jitlili iktar milli nafu ma jafu ħadd. U kemm kon ngħidu biex jiżżewweġ. Veru Ems? Iva. Ma qatt ma rrid jaf, dejjem kien jgħidli li jrid isib il-mara ideali biex jiżżewweġ. Mura jgħidli li kellek tkun int. Kollox naf jien net. U naf kemm kien imqarqaċu fuq tiegħu. U għadhom għaxu fuq tijaw sal-ġurnata tal-lum. Ux veru ġovan? Li tajt int mux kollu veru ent. Net, dak il-fliskun vojt. Mux ħajra ġu fliskun ieħor u xaħġa fuq nixorbu. Mux se nixrob iżjed tafx. U issa mhux hawn qiegħda. Insomma, lejla law. U għadek la tajba ġovan. Isma daħħa, dak fett il-lus jgħamil għagazin. Wax, rrit jgħamil xi ħaġa ta' bejn il-qbieb. Għaru, ma bejnietna ux. Iżjed ma jirnexxielu nirressaq nistejn il-gazin. Ektar jgħamil lilu mux hekk. Jgħamil jgħamil nibża minnom tal-komunisti. Tista' staqsi l-Wenzu. Imma l-sul Pippo nivvotalu. Se nivvotaw dik it-tazzambit net. Għad il-bahar għallem kemm iritu bad. Ġeħer tivvota l-għand it-tazzambit hija ħa. ċek ċek. Ejja, wara Wenzu. Dik il-ħajja fil-ġiġa bil-flammi tilajn il-fuq. U fil-li tbatti u tispiċċa fix-xejn. Sawa tajġus. Se nispiċċaw waħedna. Ġovan li jiżżewweġ ma nafx ħtarni misla. Mikiel il-fissa fuq dik u beħsibu jiżżewweġha. Wassu l-Pippo għall-Parlament. U l-klikka tagħna tkun asfrat. Imma ngħidlek George, sakemm jibqa' xrar. Biżżejjed inġibu ftit ħatab ġdid. U l-ħuġġieġa terġa' tibda tħeġġeġ rota dejjem iddur. Salv, erġa' ġibinnek jogħġbok. Għamilhom drink u għamil għalija. Qed tara kemm hu sewwa li tkun qed taħdemux. Ikollok il-flus fil-but u tkun tista' toħroġ ta' raġel maħbib. Mhux kull darba tiġi titlob il-flus lili. Waħda ma kontx nieħdu tafx. Immint ma taqta' qalbek minn xejn. Għamil drink għalik ukoll. Nieħu vodka minn fuq darek mela mordihom sar tista' nġibilkom jiena. Minn hawn qed naraw sod salf. Ma ngorx. Kollok żalajnuna jagħti. Jekk ma tkellmux bil-Malti safi, ma jifhimx.
Ma naġlux Mikila, tinna nafu l-ġurxin ftit ġranet biss. Ftit ġranet? Jien nafek minn ġejt fil-raħal. Tkellem għalik, imma xin laqas biss kont naf li teżisti. Missa tinsir nafek. U x'taħseb dwari? Ifhem, għall-ewwel kont naħsbek stramp, injorant, moħħok biss fil-briju tal-festa, ma taf titkellem fuq xejn iktar. Imma kif tgħid int mhux lejn l-qoxra titħares iżda lejn dak li hemm taħta. U x'ilillek? Ħeġobni Mikil. Issa t-ninkwieta. Tidna Morien. Imma kif daħħaltu għaf moħħkom li ġildu? Kieku daġi d-dar jew mar il-kazin? Il-kazin mhux qiegħed, erġa' ċempel. Il-telefon maqluħ minn postu. U biex taqqada għal l-mobile wara jesur Peppo. Jekk rridu nkunu nafu x'ġara rridu morru għandhom Benit. Mela Morin talġ. Fil-kas aħjar immorjina. Ma x'għad minn rek iġi miegħek. Mela mhux aħjar tmurid jinqotaw ma' tfal. Tfarraqdu. Iva reqdin qegħdin imma jekk hum xaħat minnhom, mhux ħanħallhom waħedhom. Ħana dikom x'nagħmlu, ejn nistennew ftit, u mbagħad fil-każ imur xi ħadd minna. Mut marrejt daqseg mis nixrob iżjed. Żgur li daqseg, tiex iżjed Ġovan. Tal-aħħar. Lek it-tiex iżjed, tixrob Serafina semmillek id-deni. Jiena mhix imdorja nixrob u missa nixrob iżjed ġoba. Inti trid? Le, marrejx biżejjed għalija. Jien ma ngħidx le Ġovan, hekk jew hekk minn hawn raqda. Żgur raqda ma kellekx għalfejn tgħidha din. X'għalek katturek jiena? Affalla li vera. Bħalli se toħod kull ma uridur bija. Tara ja demonju, tara, Wenz. Oħroġ dik il-karozza minn hemm u mur wassalax, dik għandha bżonn tispjega. Hemm x'għalfejn bil-mexinazza. Issa jwassalli ġoba. Kemm ix-xoqdini? U nwassaq isma' hi. Dik għandek ħossok ma tibla. Ma nifla. Ma mattilkom, biex imdorja nixra u l-lejla mill-dija ġoba. Tara kif nagħmlu neħtari. Ħudda sa kamra tal-banju, baħbaħ wiċċa sanka sewwa, mbagħad kif tara li qiegħda sewwa. Naqbad u nwassal għad-dar. Jien nagħmel kif tajdu li. Issa jekk daħħaltu għaf moħħkom li daw ġralhom xi ħaġa morru fiċċuhom. X'nagħmlu għandx mela morru? Morru, toħsib it-tfal. Mela morru! B'sartu jien. Isma, menċu sakradu maċi ċajt. Għax kooperazzjoni l-lum ma riflettax ix-xogħol. Iktar naħseb ġob skuża biex jiskarta x-xogħol. Mhux aħjar għax noqogħdu niteffu bil-paroli. Kif sejra Marejx, Miguel? Mhux ħażin, ħebbi ħafna. Madna nibdewx. Kull mibda mit mommek jien. Mela mhux bħal fil-każ tiegħek sal. Xi ġifieri? Ma nafx kemm ismi raddew minn meta konna għadda fil-bidu jnawint. U l-final għadu ma wasal qatt. Vera sal fanda raġun ġina tafx. Għara tajt li m'għandek xogħol issa. Minnu suppost id-dabbara tajjeb. Ħallhom kif inhom maddejjem tajjeb. Jien almenu l-ġila qatt ma smajtat gol. Temlu li l-kaddejjem kodna qalbi miż-żwieġ. Mista donni għamil kuraġġ. La ma qatax qalbi ġovana vera dinata qalbijiet. Imma ta' ġavarna ġiet kif ġiet. Għax kieku qatt ma kien jasal biex jiżżewweġ. Tux għalik mikilta. Nieħu għalija. Jien ma rejx għandix naqsam mhux mhumma Serafina. U fuq kollox għadhom ma żewġewx, Isma' mhux għax xi ħaġa ta' ma jnirdu ma għandha fil-knisja, se noqogħdu nitkellmu fuq il-proxmu tagħna u nitnew bil-paroli ma se nestu qatt. Anzi jara ħodu break.
għamna x'nixorbu xejn. Imma l-affarijiet mhux hekk isiru, kollox ta' malajr, ma nafx marta tittieħed dan ir-raħal. Ta' malajda s-kemm nipprepara, għallum sa nitlaq. Ma stajt li qabel, l-lom għattila. Għattila ftit ilu. U x'għatlek? Qabdet tikbi u anka Rachel, imma zi intom kontu tafu li jinsejra. Ejfa, konna nafu li t-sejra, imma mhux hekk, mill-lum għallum, u x'kien sejra? Il-lejla. Il-lejla, għu nisaj waslek. Mux nibbukja taxi. Issa waslek jien għalik ma jibukja taxi. Il-lejla għandkom l-ikla ta' tzija Ġizella u tziju Pippo. U ma jimportax, dak jibdew xorta minn ajri. Ippreparajt kollox. Kieku kollox lest. Sin ħirġa ftit. Fej sejra? Sejra nagħmel vista. Ħanniġi miegħek. Mela mhux se tiġi għall-ikla? Se titlifa. Ħarġet minn soru biex issa tgħidha f'dak il-faqar kollu fil-Kenja. Mhux għal ftit żmien terġa' tiġi lura? Ma nafx. Qalbi tgħidli li hemm tibqa' u ma narajx iżid. U le Serafina tagħmel xekk. U toqgħodx tifki, ma għandekx għalfejn tibki sa tara kif terġa' tiġi lura. U le vera kienet fuq ruħha ġiżi ma tifla sew. Tara kif tiġi lura. Ma tix nagħmellek naqra tej, jew tippreferi kafe? Il-kafe mela. Min se jwassalha? Se tikri taxi biex ma tellifniex l-ikla. Nitlestela natlejja? Iva ħjar immorru għax għandna tfal inti storijiet. Narakom il-lejla. Għalejkom? Morru grazzi ta' Majmuna. Ciao. Għala sajx għal-buġina. Il-waqba ta' kata bħalli jien, neħu birraċina. Għamil li birra kol. Inti stessa? Jalla jimbur kollox tajjeb il-lejla. Tajjeb skur mu. Saf. Inti moskotterija kollha sawux. Għannar għalli fidejja ġoċ, għal kollox ksib. L-ikla tal-lejla għal minn irid jifhem fiha messaġġ. Messaġġ? U x'għadha l-messaġġ mill Is-Sur Pippo, l-aktar raġel senju u popolari tar-raħal, jiċċelebra l-anniversarju tiegħu hawn. Propju hawn dal-ħanut. Taf li naħseb qiegħda nifhmek Mikiel. Għall-okkażjoni bħal dik kien xira li tiġi ċċelebrata fl-isbaħ Lukanna, imma għażel li jiċċelebraw mal-kbir. La, u għajna l-ebda ma merajtu l-Sur Pippo għax huwa raġel modest u għomli. U għalek jixaqlu l-kollox imur bieċ il-ġid. Għaddi, Mike, għaddi. L-għodwa tajba dun benit. Kif għed? Jena tajjeb ħafna. Xtaqt inkellem daqxej għadda l-ġisi, għaw edha. Ej, mela, le. Ġizi għaman iridek. Ġed t-prepara. Għod bil-għeda, għamlek drink. Le, grazzi, kelli dilla kelma u qabel mammut. Għara Mark, inċa t-tamela. Xtaqt inkelmek. ħanħalli għom għahedkom. Le, inti tista tibqaw nek dun benit. Jena ġejta unik biex nsemmilkom qabel ma nitlaq. Tassew, sessi, fer. Tiftakalla ta' t-nejn aħna konna semmuru l-Kenja, jena xorta bqajt bil-sib il-limut. Veru, u meta ħad titlaq? Ma xtaqt nitlaq qabel ma niġenera ġizi, u anke li l-dun benit. Jena se nitlaq l-lejla. L-lejla? Iva, l-lejla. Donnok sa' għaj, saħx. Għajn ġizi. Għax ħakka sessi per il-lejla? U għal fejsejna. Metlekx sejna jnindun sal fil-Kenja? Tassew!
nibdew. Inti, tieħu l-ġovan ħala żewġek. Nasibhom fondum ta' taf. Għax niżżewġ ġumar qamar naser, ma rridx nisbġi nisjew fis-sala janħor. Aħjar lejlax, aħjar l-mikabbilat. Xi tawret? Bella mużajjetti? U għanna għafna mutetti? Ġiju ħaj. Għaxejja t-tieta ekstra fina xorta ta' minn għalidek. Dak Mejja xinu? Dak Mejja xieħ, ha? ċerċaħġe. Mela dik ħali. Għabet nistar, tiru, għamma betajni bijet, niskrifti ta' unek. Xaħat ċemtinna nasa, għalina l-raġel mejje. U ximijek. Iġimiet fejn? Salas. Salas, sa. Tiġiġ paroli zajjent, imxi. Intom konflok xolkom, Sirċiriġi bil-għediet, għawnek jew? Imxi, ejja, Skol waqt, għallu bil-waqta. Imxi. Mala, ċemdu, għafsibek, ġarek xaħġa? La trid tkun tab ġari, iwa. Jaqaw, xieġralek, takħas ħazin? Sefu l-qasab, il-but, u kull ma kandi. Takħas ħazin, mela? Għasqazin ma taħniġ ma ġew il-pulizija u ħaduni rassa tax. La, sa, mela xamilt? Ma għamil ċejn. Naf li marretajni bija u rqat. Għambat kien hemm xi plos muċempella sa għallhom li fuq il-blat kien hemm raġel mejjed. Allura issa? Xejn hux. Taluni għax ma kellhomx fuq iżommuni lili. Ma nafx kif qed nara b'taqisek li ċassat. Għax fin kontri għedħlom tħol ma kera. Dax kif biex s-soltu intajt li ma temmix fil-ħol? Ma skonx kontax. Taħdek ma tax sħol ma strabba dik. Swieċ, tieċ, jien nisterna l-arusa. Dak l-om, bit-tixtijek ma Serafina dak kollu. Alla ħares it-tixtijek ta' Serafina kellu jkunek. Għadek ma tax taħwit uħt. Emma, inti xkilt propjament, fakkarni naqra. Xkilt, għamilt li jintux bitċa ħobż bil-ġbejn it-tarbżar u sex bananiet. Mela dak, ma ditlek xieġbejn baqlek fuq l-istonku. Għadek ma tafx xeħlom toħt. Na, għaxek li ġeħlomt. Ma mux kollu xtax. Xlomt. Rajt li Serafina t-ejla. Mux ħaġa naturali. Il-ħolm jirrifletti, dak li tkun għaddej minnu, fil-realtà, dak kollu inti rajtu b'mod strab. Veru li nħu Serafina d-deċidejna li nizzewġu? Emma li narat ejla? Ejja, Giovan, mela inti li l-esit nixti fl-azajja, twilit il-bira jien. Ma tafx li kulħadd jaf li Serafina t-ejla. Xinu? Serafina t-ejla?
ftit ilu tax ma jridni u jġildet miegħi, ftit qabel kien għandu fi ċempilla Ġovan. Ma m'intix għandek x'għasam ma' Ġovan. Għax Ġovan ċempilla biex jgħidilha li bejnietom kien spiċċa kollox. Jekk jagħmel hekk, ikun qed juri li qed jaħdem responsabilità. Kemm mhuwiex raġa tal-affarijiet tiegħu dak. Irrid ikun jaf ma' minn bidlitu u minn ħarġet ilha. Iva, sa ma nisibu jien u ngħidlu ma' minn bidlitu. Tmur issibu xejn, Pippo Serafina mhix tqila. Mhix tqila. Ir-raħal kollu jaf li jitqila. Ir-raħal kollu jaf li jitqila minn barra Serafina u Ġovan. Ġovan sar jaf dan l-istess għax qaltlu waħtu netta. U issa sa jibda jgħid li t-tarbija li ġejja fid-dinja mhux tiegħu mhux hekk. Mhux hekk sa jibda jgħid li mhux tiegħu. Dak qed jipprova jeħles mis-sunnara. M'intix tifhem Pippo. Serafina mhix tqila. Iva ma qalek li mhux tqila. Għax li jistess. U biex hekk jaqbella. Mhux tqila. Mela, mhix tqila. Mela għalhekk dakinhar x'ħanet tqajt Giuseppe fit-triq kif rani dar lura. Isu ra xi xita? Iva, ikkalma Serafina. U x'kienet tqajt ma' Netta, ħarsit li bl-ikra. Jew kif kont dieħla l-Knisja tfaċċat lejna u nfexxet titħa. Għalhekk x'niżlaq u ġiejni George għalli biex noqgħod attenta x'bala jru l-korri. Ir-raħal kollu jtata fuq jien ma naf xejn. Iva vera. Hekk jiġri nofs ta' kelma u tinħoloq storja. U nofs kelma ħloqta int. Xejn kwil. Imma dejjem tittiġi xi ħaġa biex titterbetni l-paċi lejli. Int, għax id mort xerred il-xnija? Jien xerritta int. Għax id mort tajt tal-kazin u jekk niġu f'dan, dum berit dija. Dum berit ma beda xejn, binta sur Roberta u marret tajt il-ġisri. U ġisri marret tajt lil-Ġisella u Ġisella ġiet tiftaħ qalba miegħi u jien ġejt ngħid lilek. Naħseb li biss ġejt tajt, aħjar ta' biċċamil il-silib, aħjar tikbertejt int. Jien il-silib twil, il-silib twil int u ngħidlek jien naqtaw il-silib ma mhux il-silib biss ħanaqta imma kollox għax nitla' li satija. Ta' min li grandismu, santismu pjaċir u ħanitla' jien. Stess konfermajt li. U għax kif saħħu l-affarijiet, kien tisal veru l-biċċa xogħlux. Fil-li dan it-tieġ mhux għażel qatt. U fil-li seba' ma biex jiżżewġu, x'taħseb int? Ma nafx kif ħajkollha għad toħroġ mebi fil-barra l-mama. U toħroġ wara ma toħroġ, għadha fil-għodda nirranġa kollox jien. Naħseb aħjar ma tirranġa xejn għax għandek ħabt iktar tikkomplikom l-affarijiet milli tirranġhom. Imma stenna ftit. Għandha raġun. Għalli ma nafx għamil da kem fuq kem beda jgħara xorti u affarijiet. Ma sax il-ħaq miegħu jien, saħsit rqalli se jagħmel mażra mal-ħujta mal-baħar. Ma lili mhux istess għalli li veru. Ivek għalli li veru sewwa qed tajt. Imma meta intjetlux veru għallek iva veru ma qed jgħidlek għax kien se jiżżewweġ. Allura issa fejna. Mhux magħluq f'kamartu. Mela ħumma nara fejqiegħed ma mhix ma xi waħda. Le, aħjar ma tmux, ma mhux jinfex fik. Mhux aħjar jinfex fija ma lesa mhux traċedja. Mela muru. Mill-ewwel għad, George, mill-ewwel. ċerti, tafx naf li ngħid jien. Tidejjem tgħid li nisa m'hawnx għal minnu. Mhux għandu x'jaqsam dak qed ngħid għal xi ħaġa oħra. X'kont qed tgħid għal xi ħaġa oħra? Tant li ma kontx qed tgħid għal xi ħaġa oħra. Li l-ewwel tfajdajnek fuq Serafina, u issa f'daqqa waħda ma tixtara qudiem għajnejk. Iktar jien ċuċ noqgħod naħli ħin nitkellem ma' ignorant bħalek. Le, ignorant ma tgħidlix, għax ma jgħidu jkunu ignorant. Iva x'tagħmel ħana rajli x'tagħmel għajt. Mur mill-qudiem issa tallini, mur! Tgħidni nisa nibża minnek. Taf li meta kont fl-armata kelli ċinturin f'idejja jindaq hawnhekk immiddek lilek jien. Ara ġus, għamel pjaċir li nifsek u tlaq minn hawn u bejn narani li jagħmel il-pjaċir u tkellimniex. Issa hej, tkellimux lil George il-ħeq nitlaq, imma taf għaliex għax mhux unura li jien noqgħod naqli li nitkellem ma' ignorant bħalek. Frixna minn hemm, rajt il-ħadd. Għax ċempilt il-qampina mbagħad isu raġa bdieli. Wara kollox biex kwestjoni tiegħi. U għas kwestjoni tiegħi, jien tħadd fija tortament. Alla qed nerġa' Imbagħad qatt naħseb li għalkemm mhux kwestjoni tiegħi, ċans li mbagħad il-konsegwenzi xorta waħda. X'konsegwenzi tista' tbagħat int? Konsegwenzi mbagħad jien. Għax dejjem nidħol fil-basal. Istinħallu ta' sagrifiċċju. Ma tafx int għandi l-ikla tal-anniversarju.
u xtaqta tkun okkażjoni speċjali u mill-isbaħ. Mhux biss għal-Ġiżella, imma għal-mistednin kollha. X'għandha x'taqsam l-ikla mal-kwistjoni ta' Sarafina u Ġovan? Żgur għandha x'taqsam. Sarafina ċemplet il-Ġiżella. U ta' xemm iġġildet magħha fuq it-telefon u jiena ġejla u tqajt m'Anġlu. U qalli kellu xejn bl-ikraħ mal-jena, Anġlu wkoll? Tant kellu xejdu bl-ikraħ li jedditu li tmurs għallija bitfall kollox. U smajtu ukoll li Ġovan għamel straġi d-dar. Som jistfu żewġ irġiel bħal dawk, imbasta ħbieb, hej. X'ġara Ġiżi? X'għandna ġdid? Jienu ġejja smajt in-nies jitkellmu, tgħidx kemm iġġieldu, għal daqsxejn ma ġewx fil-dej. Min ġielet? Min kien ġej fil-dej? Kieku ngħidilkom laqqas temmnuni. Ġiżi, tingiża waħda jonqosni, u dak kif nisplodi, min ġielet? George il-Ħeq u Giuseppe il-Monsinjur. X'inhu? George il-Ħeq u Giuseppe il-Monsinjur? Di grafi li biċċa, ma konċ immissa sa tibda nemmen, tafx? Xaħta mill-li, mamur, seħel li. Xieħat, qed jitlob u qed jipprova jagħmel minn kollox biex l-ikla tal-lejla ma taddix bwiċċ il-ġejt. Mela tkellem li hija taw. Mhux issa ġejt, mhux issa rid ngħidlek li hija taw. Nissek ġiet mill-ewwel. Tajla qalbi, aqta xikla ġejja l-lejla. Ma rajthomx kemm tajlu Ġorġu Giuseppe kienu ġejn f'idej? U ftit ilu ġej Anġlu jħabbati daħal jieħu tnej whisky. Kellhom xi jgħidu u lejla. U l-ġirien semgħu l-ġovan jajjatu jkisser. U beda jgħiddek li sajmur jere, inkella jsibuh matrafu mdendek fil-kamra tas-sodda x'waħda tinxbiża. Taqbad minn bar bħalissa? Mhux għal-ġovan, imma u xi għajn, xi mamul b'saħħta. U l-ikla tas-sur Pippo tisfratta l-lejla. Iva, ftakar ftit sar. Dalodu, wara l-istejna mit-tindif u telqu għal-ġrulina. Xi ħadd għal xi ħaġa. Mela jien nista' niftakar kull kelma li jgħidu. Imma jiena niftakar għal jalla jinnexxi kollox biċċi ġiet il-lejla. Taf li qed niftakar u jekk mhux sejjer żball. Mikien għalek. Daqsekku u ħadd li fuq għamlu dar-mamu dak jgħajjer. Iskot! Ma morġet xi kelma xi ħatux. Ma kilħat li jek edha ngħid u ħadd ma neħili minn moħħi. Iskot tara, daqshekk jien tira l-istrieħ ftit. Inti ġejja? Mur sab dal-waqt miegħek issa nagħlaq u niġi. Kollha xort intom l-irġiel. Għalikom. Għal attenta xieħraq. Isma' mill-libera kafè badaw Ġovan. Skużawni waħfruli, Taxix. No, taxix. Min jaf kem daħħart nisbija semawni għajet minn kisser. Oh, ja Ġovan. Isma', ta' dika sennis ta' jarralek ta' kull min jolli deħ għandu xiexom. Ifimli, issa li ġara, insa kollox. No, ġajna l-ħat li għamilna ta' moffendejni x'nis, mux ġadarna b'ajna. Għalet xemplet Ġiżella ta' għalet li Sarafina teħx kem fejn ir-rawjada. Jena lija ma nagħti tort il-ħadd, dan is-Sarafina laqas uħu Ġovan. It-tnej kienu fil-tmita xnija falsa u minn qala di xnija. Ma kellu nibda intenzjoni ħażina. Ma kellux intenzjoni ħażina, nsim jekkom ħadet pjaċir minn saret ta' li Sarafina tqila. Ħada pjaċir. Mela, xejn fl-aħħar naħtar Ġovan jiżżewweġ. Mela, kitħa, hekk mu pjaċir narak jien titbissem, se mmorru l-lejla. Immorru taf. Imma jien ma'kom ġej. Ma'na. Ma'kom ġej. Ek daqqa waħda ta' ma nafx kif. Donni Brit minn la Serafina. Qed nirrealizza li kont se nagħmel li żball ta' ħajti. U issa jien għaddejthom li kollu ġufni, sa nitlef il-libertà tiegħi fl-aħħar ta' xuħidi. Dal-kafe mhux joġobni u issa. Mhux ġara nara whisky, Mhix li ħażina ta' Mela dik. Sieni jiġri bija jindum benit. U moħħi jiġri jizjed minn il-sieni. Nofs ta' kelma u ma lajna sar għal-konklużjoni. U l-konklużjoni dejjem ħażina tkun biex lilek daħħaltek baħar tankwiet. U toqgħodx tinkwita minħabba fija sa Roberta? Jien dori fl-inkwita. Għamha, iċrob. Le taf, għax għamilt weda li manduqux dak. Ma jimportax, nieħu responsabilità kollha jien. Il-weda, isek ma għamiltix, tajjeb? Veru dum benit. Mela nobdik. Kemmu tajjeb balzmu.
Għatrambit bħal tiegħek ma s-sib bkiet Dum Benit. Xi darba tieni riċetta. Issa korrejna, Sor Roberta. Ir-riċetta tindifhem miegħi. Jiġifieri Dum Benit ħfirt liħi. Ħfirtek, Sor Roberta. Kellhom bżonn il-meten bejn kollha bħalek. U kellu bżonn kien hawn iżjed saċerdoti bħalek Dum Benit. Sejrin għandna Dum Benit. Żomm da xejn. Ejja fitla. Għod bella Serafina. Naf kemm għandek għada parija, speċjalment int Serafina. Imma jekk ra ninfirdu, ma ninfirdux b'nejkwit. Int m'għandekx ħtija Dum Benit. U nħossni ingrata meta naf kemm għamilt mejju ma' wliedi. L-ħtija kienet tiegħi biss. U lanqas int m'għandek ħtija. Naf, żball ġenwin. Fint ħażin u sforsi s-sinċerità tiegħek ġara dak li ġara. Isma' fuq kollox ma ġara xejn, ma. U jiena irrid nibqa'. Mikil talabni niżżewġu. Mikil tifel sew taf. U ġej minn familja sew ukoll. U li tirraħal. Fulju sogov veru. Immandu qalb tad-deb. Mela ħaddaħħal xi ħaġa jekk jiżżewġu int? Mikiru jien niġu sekondi kuġini. Ara kieku kemm nifraħ kieku kelli xi darba nitħallat mal-familja tiegħek Dum Benit. Għalfejna, Sor. U jitlob għalija. U n-bietta sabiħa. Il-baqbin, żomm edek fuqhom. Sejrin. Uħsieba Marta? Mi uħsieba, skur tibżax. Il-bambin biss jaf kemm hija għażiża għalija. Sihbi. Le. Mos. Għalla sir. Li, il-lum bl-ħlasa li bit-loffri. Sijek. Tajba, għanġi l-da. Skudaw. Xnajder għanti jistab tajlek xaħġa, ta? Imma l-ewwel ħallini ngħidlek jien. Giovan, int raġel simpatiku ħafna. U l-biberija tiegħek ma nibdilha ma' ħadd. Imma fl-età tagħna. Komplix. Fil. Ma l-lejla nismu għadha fil-kienet. U mhux waħda biss Giovan. Imma dak li ġara fetaħli għajnejja. Kif li se jagħmel li? Ma bissa du ma ġiex. Ma nistax nistenni żjed. Nibdew, Bil-forsi ġralu xi ħaġa, hija ma se jtikkelma li sa jiġi u mbagħad jikser kelmtu. Emmu, ġej tembi, lilek qed nistennew. Sì.